Fil-mument l-Air Malta tikri żewġ ajruplani u mit-tlieta linja nazzjonali Maltija bdiet tikri ajruplan ieħor tal-għamla Boeing 737 li ilu fis-suq kważi 22 sena b'sorsi qrib sew tal-industrija jgħiduna li dan l-ajruplan partikolari se jkun eqdem mill-flotta tal-ajruplani preżenti tal-Air Malta. L-istess sorsi spjegawna eżatt kif inhi s-sitwazzjoni preżenti fl-Air Malta, pereżempju l-vjaġġ minn Vienna bit-titjira KM 514 se jkun qed juża ajruplan mill-Estonja li kważi ilu jopera 16-il sena. Intant ukoll it-titjira KM 992 Malta Bristol se ssir b'ajruplan li ilu jopera 24 sena. Dan se jkun qed jirritorna lura wara li kien mikri lill-Air Malta. Issa se jkun hemm is-sostitut tiegħu l-ajruplan li ilu jopera 22 sena. Dan kollu sabiex il-kumpanija tipprova traħħaq mal-iskeda impossibbli li ħolom biha Konrad Mizzi u n-nies li poġġa miegħu fl-Air Malta. Is-sitwazzjoni kurrenti fil-linja nazzjonali tal-ajru tkun waħda tedjanti għal posta passiġġieri kif it-tnejn Catania għal Malta. Dan il-każ jidher li hu xempju ta' dak li ġej kif skont sorsi qrib l-Air Malta se jkun prattikament impossibbli li l-flotta ta' ajruplani li qed taħdem bihom l-Air Malta tagħti servizz effiċjenti bin-numru ta' rotot li żdiedu fl-aħħar ġimgħat. Għalhekk l-unika triq għall-Air Malta hija li tikri ajruplani qodma li wħud minnhom ilhom kważi joperaw 25 sena sħaħ. Dan qiegħed iwassal ukoll biex il-linja nazzjonali tal-ajru tidħol fi spejjeż addizzjonali minħabba in-nuqqas ta' ppjanar.